Jista' żviluppatur jaqbad u jibni blokka fejn l-ebda proprjetà ma tmiss magħha? Ma jekk meta aħna l-BCA nirċievu applikazzjoni li huwa importanti huwa li ħadd ma jista' jaqbad u jibni mingħajr il-clearance tagħna. Issa sta għalina u għall-istaff tagħna li jiddeċiedi jekk l-applikant għandux bżonn li jissubmitja l-meti statement jew le. Il-liġi hija ċara fejn għandek tissubmitja l-meti statements u d-dokumenti neċessarji, però ġieli jkun hemm areas li ħnejdhom som naqra grey areas fejn l-applikanti ma jkunux ċerti. Però li jridu jagħmlu mhux joħduha f'idejhom din id-deċiżjoni li jaqbdu u jibdew jibnu, imma dejjem jirrikorru għall-BCA u l-applikazzjoni jagħmlu kif suppost. Issa mbagħad aħna nikbidewhom minn hemm, però il-liġi hija ċara ftit hemm grey areas li aħna ngħinu lill-applikant u r-rappreżentant tiegħu meta għandu jissubmitja id-dokumenti l-oħrajn neċessarji.